Mill-laqat fil-lokanda l-Furjana u d-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà għal fuq il-Fosos. Kif Simon Busuttil webbel il-membri tal-amministrazzjoni u l-grupp parlamentari li l-elezzjoni ġejja dal-waqt, issa qed jipprova jdaħħalha f'moħħ il-partitarji. Dan bil-għan li jieqfu jikkritikaw u jerġgħu jisaħħu postu bħala kap tal-partit. Skont kif tkellem fuq il-Fosos, suppost il-kampanja elettorali tibda dal-waqt, għaliex qalilhom li jista' jkun li l-elezzjoni ġejja f'Novembru. Ejja ngħidu illi tiġi din is-sena. Possibilità. Anzi din il-ġimgħa tajġ kemm smajt għajdut jien illi l-elezzjoni ġejja f'Novembru. Dan il-messaġġ irrepetih kemm il-darba fejn qal li hu lest tal-elezzjoni li se jirbaħ. U jekk jirbaħ l-elezzjoni, issa ma jneħħix il-programm ta' ċittadinanza b'investiment minkejja li tkellem kontra tiegħu f'kull ċans li kellu. Ġiet ftit aktar aċċettabbli. U rridu nirrikonoxxu li llum qedem din is-sistema u titħaddem. Jiġifieri it-tir tiegħi hu illi l-mument li aħna nkunu fil-gvern, aħna naraw din l-iskema x'issarfet għax informazzjoni ftit li xejn għandna fuqha u abbażi ta' dak illi nsibu niddeċiedu kif din l-iskema għandha tinbidel. Għax issa anke membri minn tiegħu iħadmu l-iskema u l-kap m'għandux problema. La darba din available jużawha wkoll. Fl-intervista reġa' tkellem kontra l-impjant tal-gass li se jibda jitħaddem fi ftit ġimgħat. Għalih impjant li jaħdem b'enerġija nadifa mhux bżonn. Illi inkwetani fuq il-kwistjoni tal-power station hi illi biex jagħmlu il-power station illi vera għal ġenerazzjoni tal-elettriku ma kellniex bżonna, illum għandna biżżejjed ġenerazzjoni. Busuttil kien mistoqsi wkoll dwar in-nomina tal-Leo Brincat tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri għaliex ħagost bil-vot kontra nominat Malti Leo Brincat huwa wkoll gburi. Gburi li għamilna dak li għamilna għax għall-anqas minn Malta kien hemm xi ħadd illi ħadem u vvota favur isem pajjiżna.